Giuseppe Muscat Azzoppardi kien membru tal-Kunsill tal-Gvern u fundatur tal-Akkademja tal-Malti u llum nafuh bħala missier il-letteratura Maltija. It-tim tagħna ltaqa' ma' Mark Vella sabiex jitkixxef fuq ħajjet Muscat Azzoppardi u fuq l-influwenza li kellu fuq il-sinna. Giuseppe Muscat Azzoppardi insejħulu missier il-letteratura Maltija. Twilet fl-1853 u miet fl-1927. Kien prokuratur legali bħala professjoni u kien ukoll membru parlamentari għal dak iż-żmien tista' ssejjaħlu għax kien membru fil-Assembleja Nazzjonali. Minħal qormi ħadem ħafna anke raħal tiegħu u ovvjament wieħed mill-ewwel letterati ewlenin Maltin. Muscat Azzoppardi kien attiv ħafna fil-promozzjoni tal-Malti miktub sew, ġifieri li jkun hemm ortografija stabilita, li jkun hemm grammatika wkoll li tkun magħrufa minn kulħadd u kien jidħol anki f'polemiki fuq il-gazzetti, ġifieri polemiki ħorox ħafna. U mbagħad fl-1920 twaqfet l-għaqda tal-kittiba tal-Malti b'dan l-iskop, kien hemm ukoll pjanijiet biex jitwaqfu għaqdiet differenti u l-għaqda tal-kittiba tal-Malti għadha teżisti sal-lum iżda bl-isem l-Akkademja tal-Malti. Ingħata t-titlu ta' missier il-letteratura Maltija għaliex kien tista' tgħid l-ewwel kittieb li ta' opra sħiħa, organika, konsistenti fil-każ tar-Rumanz Malti. Qabel kien hemm rumanziera li kienu Maltin u kienu jiktbu r-rumanz storiku bħalma kitebu, iżda kienu jiktbuh bit-Taljan. Muscat Azzoppardi beda sew jitraduċi dawn il-kodba l-Malti, sew jikteb xogħlijiet oriġinali u tagħna opra sensiela ta' kodba li kienu s-sisin mbagħad tal-kittieb oħrajn fil-qasam tan-narrattiva. Kiteb f'ħafna ġeneri, nafuh bħala poeta wkoll, poeta romantiku, nafuh bħala drammaturgu kif ukoll traduttur, ġifieri traduttur ta' rumanzi storiċi, speċjalment mit-Taljan għal Malti fil-każ ta' kittieba li kitbu rumanzi ambjentati f'Malta, rumanzi storiċi, kien ukoll jitraduċi drammi. U hemm ħafna xogħol tiegħu ippubblikat, xogħol ta' suċċess ukoll, u anki numru ta' kitbiet mhux ippubblikati, però l-ġeneru li jibqa' l-iktar magħruf għalih huwa r-romanz storiku jew storiku romantiku. Ir-romanz storiku huwa ġrajja romanz li jkun ambjentat fil-passat storiku, fil-passat glorjuż storiku speċjalment. Allura fil-każ ta' Giuseppe Muscat Azzoppardi għandna romanzi ambjentati l-iktar fi żmien il-Kavallieri jew fi żmien il-Franċiżi. U r-romanz storiku jkollu wkoll ġrajja ta' mħabba jew ta' passjoni li tkun qed tinteressa lil qarrej u fl-istess ħin jingħata dak it-tarif storiku. F'dawn ir-romanzi, speċjalment ta' Muscat Azzoppardi, in-nazzjon Malti u l-eroj Malti huwa dejjem rebbieħ kontra l-għadu. L-għadu li huwa jew it-Tork, jew il-Franċiż, jew il-kolonjalist, il-barrani, il-mhux nisrani in ġenerali. U din hija wkoll metafora għal għada preżenti tal-qarrejja dak iż-żmien. Ġifieri Malta dak iż-żmien kienet ukoll kolonja, kienet ukoll maħkuma, għaddejja minn bidliet politiċi u kostituzzjonali kbar, u allura l-eżempju mogħti mill-passat huwa wieħed li l-qarrej jista' jagħmel ġudizzju dwar il-preżent li qed jgħixu. Giuseppe Muscat Azzoppardi ovvjament baqa' nfakkar bħala missier il-letteratura Maltija saru diversi studji fuqu u bħala l-ewwel president tal-Akkademja tal-Malti kien hemm żmien fejn il-ġieħ lil kittieba kull sena lil kittieba li jagħmlu xi ħaġa kbira fil-karriera tagħhom kien jingħata fil-forma tal-medalja tad-deheb Giuseppe Muscat Azzoppardi. Din m'għadix minħabba raġunijiet differenti, però l-Akkademja tal-Malti dejjem ħadmet almenu fil-passat biex tagħti ġieħ lil tista' tgħid l-ewwel president tagħha, il-fundatur ewlieni tagħha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu
lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.